L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. L-għodwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Llum qegħdin nagħmlu l-qudiesa għal ħarsien tal-ħolqien. Huwa proprju fl-ewwel ta' Settembru illi aħna niftakru b'mod partikolari fid-dmir li għandna aħna lkoll illi inħarsu nipproteġu l-ħolqien li tagħna Alla. U għalhekk it-talb tal-qudiesa se jkun din l-intenzjoni. Se niftakru wkoll illum f'din il-qudiesa fil-ġurnalisti li inqatlu f'Gaza. U appell li qed isir illum f'diversi pajjiżi biex il-ġurnalisti jitħallew jaħdmu b'mod tajjeb, b'mod li jistgħu jaqdu anki il-ħidma tagħhom hemmhekk f'Gaza. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla missier li ħlaqt kollox fi Kristu il-kbir fost il-ħlejaq kollha, għatina nitolbuk li waqt li qalbna tkun miftuħa beraħ għan-nifs li għad il-ħajja tal-Ispirtu qaddis tiegħek, nieħdu ssieb bimħabba il-ħidma ta' jdejk. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ma ridkomx li ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej. Jiġifieri li aħna nkunu għadna hawn ħajjin għall-miġja tal-mulej, ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej nnifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn, ninħatfu magħhom fi sħab biex nintaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk nkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wieġbu il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Flimkien? Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art.
Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu flimkien. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-mulej ta' min faħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahwew li jagħmel is-smewiet flimkien. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajfirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Is-spirtu tal-mulej fuqi batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorrija mingħajr ta' Sibt u qam biex jaqra. Taf f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni nħabbar il-ħelsili li mjassrin, inwassal il-bxarat tajba l-fqajrin u d-dawl mill-ġdid il-lomja, inrott il-ħelsili l-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lil qaddej u qatt bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwel li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju tabib fejjaq lilek innifsek dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta s-sema baqgħet 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma nt waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta sewwew dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom, ridu jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżdu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġi Nażaret fejn kien trabba. Ma l-ewwel fl-Evanġelju skont San Luqa naraw lil Ġesu illi jibda il-missjoni tiegħu li iwassal il-kelma ta' Alla mhux f'Ġerusalemm imma propju f'Nażaret fejn kien trabba. U għaw illum għandna din is-silta fejn Ġesu jmur fis-sinagoga, interessanti din il-kelma li hemm li kien imdorr jagħmel hekk nhar ta' Sibt.
Fakkarna dejjem kemm importanti li aħna nieħdu bis-serjetà l-obbligi tagħna reliġjużi. Hekk kien jagħmel Ġesu kull nhar ta' Sibt. U meta mar hemmhekk beda jaqra dik is-silta mill-profeta Eżajja u mbagħad qalilhom din il-kitba seħħet illum. U interessanti ħafna li naraw ir-reazzjoni tan-nies hemmhekk. L-ewwel l-Evanġelju jgħid laqgħu kliemu. Laqgħu kliemu. Mela Ġesu sab hemmhekk in-nies li jilqgħuh, li dak li qed jgħidilhom jilqgħuh. Ma tstaġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Imma mbagħad meta beda jispjega aktar, u speċjalment jispjega kif ebda profeta ma jilqgħu f'pajjiżu, u semmilhom ukoll dak li ġara fit-Testament il-Qadim, żewġ rajiet kemm l-armla ta' Sarefta ta' Sidon kif ukoll Naaman ta' Sirja, f'daqqa waħda dawn inbidlu. Dawn in-nies li kienu laqgħu kliemu issa jgħidlek l-Evanġel kulħadd intela bil-korla. Ħarġuh il-barra mill-belt u ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom biex jixtuh minn fuq l-isfel. Firdina reazzjoni emotiva kbira li mhux biss ngħidu aħna qalulu isma' fuq li qed tgħid hekk u hekk, jiġifieri irreaġixxew bil-kliem, imma rridu joqtluh. Dan attentat taqtil għax jekk titfuq mill-irdu mal-isfel ma jibqa' ħadd ħaj. X'ġara? X'kien għamel Ġesu għal xi kliem li bih insultom? Ivvinta xi ħaġa fuqhom illi ħassewa bi kbira? Fil-fatt Ġesu kull m'għamel huwa li kkwota żewġ ġrajiet mit-Testament il-Qadim li kienu jafu huma, imma li kienu jwasslu l-messaġġ importanti illi dawn it-tnejn li semma ma kienux parti mill-poplu ludi, illi Alla jaħdem ma' kulħadd u li Alla u Alla ta' kulħadd, mhux ta' poplu wieħed jew ta' grupp wieħed jew ta' razza waħda jew ta' nazzjon wieħed. Dak kull messaġġ li ta' Ġesu u dan illi qajjem din ir-reazzjoni kbira fost dawn in-nies. U nafu x'għamel Ġesu? Daħal fuq xortu, qal aħjar nitlaq u ma nkomplix b'din il-missjoni tiegħi la darba in-nies qegħdin iġibu ruħhom hekk? Le. L-Evanġelu jgħid għadda minn ġenofshom u baqa' sejjer mhux biss baqa' miexi, baqa' sejjer bil-missjoni tiegħu. Illa li Ġesu qatt ma fittex illi jintrabat mal-kunsens tan-nies x'jaħsbu, jew ifittex li jgħidilhom li joġobhom, li hu sabiħ għal widnejhom. Imma fittex li jgħidilhom il-verità. U meta l-verità wkoll toffendi, imma hija propju għalb in-nies li ma jridux il-verità. Sallum aħna f'din il-quddiesa qegħdin nitolbu mod partikolari għal ġurnalisti li qegħdin f'post partikolari f'Gaza. U għaliex? Għaliex hemmhekk inqatlu numru kbir ta' ġurnalisti, iktar minn 200. Inqatlu mill-armata Iżraeljana.
U dawn kienu hemmhekk biex jirrapportaw x'qed jiġri, biex juru il-verità tas-sitwazzjoni. Aħna llum qegħdin b'solidarjetà ma' dawk kollha li kienu vittmi, imma wkoll qed issir din anki inizjattiva internazzjonali fost il-ġurnalisti minn tant pajjiżi biex isir l-appell ħalli l-ġurnalisti jitħallew jaqdu il-xogħol tagħhom, ir-responsabbiltà li għandhom. U din hija importanti għax aħna kif inkunu nafu x'qed jiġri. Mhux permezz ta' dawk il-ġurnalisti li jkunu hemm. Hu pereżempju il-ġrajja hekk kera terribbli tas-7 Ottubru, dak li għamlu l-Ħamas. Mhux permezz tal-ġurnalisti li sirna nafu, u permezz tagħhom li sirna nafu anki bid-tbatija ta' dawk li ttieħdu bħala ostaġġi u xi wħud għadhom hemm ostaġġi wkoll. L-istess dak li qed jiġri Gaza fejn li qed isir mhuwiex biss biex wieħed isib il dawk li huma terroristi, imma hemm propju qed isir erda ta' poplu, ta' tant nies, ta' tant tfal, eluf ta' tfal li qegħdin hemmhekk jinqatlu, ta' nies li qegħdin imutu anki bil-ġuħ, ta' nies li jridu jitilqu mill-pajjiż tagħhom bil-fors. U fejn sejrin? Għas jafu, imma jridu jitilqu illa għaliex hemmhekk inkella se jinqatlu. U x-xogħol tal-ġurnalisti u propju li juruna din ir-realtà, il-verità tas-sitwazzjoni. Għalhekk hija kera ħafna li inti anke toqtol lil min qed juri l-verità u trid telimina wkoll lil min qed jurik ir-realtà. Għalhekk illum ispirati anke minn din il-kelma tal-Mulej nitolbu mod speċjali għal dawk kollha kemm f'Gaza kif ukoll f'tant postijiet oħra li qed jaħdmu biex juruna r-realtà, biex aħna nkunu konxi ta' dak li qed jiġri u nistgħu wkoll nagħtu l-għajnuna tagħna barra milli nżommuhom fit-talb tagħna. Aħna nafu l-inizjattiva li ttieħdet fil-Knisja f'Malta wkoll permezz tal-Caritas, inizjattiva tal-Knisja favur in-nies ta' Gaza, anke bajnuna finanzjarja u għajnuni toħra li nistgħu nagħtu. Nitolbu l-Mulej illum li aħna jkollna dejjem f'qalbna din ix-xewqa illi naraw tassew u nimxu mal-verità u din ir-rieda illi inwasslu il-verità. Ispirati minn din il-kelma tiegħu fejn Ġesu għax qal il-verità spiċċaw wkoll rridu joqtluh. Nitolbu l-Mulej biex ikollna l-grazza li bħalu aħna nibqgħu dejjem b'determinazzjoni, b'kuraġġ nagħmlu dak li hu responsabbli li aħna responsabbli tiegħu naqdu d-dmirijiet tagħna f'fedeltà. Resqu it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġita lina. Mulej mal-Knisja tiegħek Ina biex tkompli xanda l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Llum ħana nagħmlu l-qudiesa tal-ħarsin tal-ħolqien mulejjejna biex dejjem nożżu l-ħolqien u ma nagħmlu xejn li jaqirdu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ftakar Mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Dak li għatuhom ukoll is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-ġurnalisti biex ikollhom l-opportunità li jaqdu il-missjoni li għandhom u nitolbu ma' speċjali għal dawk li qegħdin f'postijiet differenti fejn għaddejjin minn tbatija jew qegħdin f'riskju kbir nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana
sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Missier ilqa' dawn l-offerti frott tal-artu xogħol il-bniedem u wassal għall-milja tiegħu xogħol idejk biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu siru għalina ikel u xorb għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rrodulek ħajr għax jogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqlu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk
b'Ġesu Kristu bne. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma tistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, missier is-sagrament tal-għaqda li rċevejna jsaħħaħ fina l-għaqda tagħna miegħek u maħutna biex aħna u nistennew sema ġdid u għar ġdida nitalmu ngħixu fis-slim mal-ħolqien kollu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Nofru dan ir-rożarju llum għal ġurnalisti kollha maqtula f'Gaza u għal dawk kollha ġurnalisti kollha li għaddejjin minn tbatija f'postijiet differenti tad-dinja biex jistgħu jaqdu d-dmirijiet tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jinewqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar li s-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrina dobietna ħarista minna tal-infern, u ġenera buħ kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tini misteru tal-fer meta zitna Marija marret iż-żur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera buħ kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-fer meta sien Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, imbirkenti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-raba misteru tal-fer meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsentraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija murimija kiberk inti fossi nisan perek ifrotta ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna. Dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tirisat natek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariret tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok
ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Diodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu,
Birek id-dem għażiż tiegħu. Birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birka l-kbiru Malla Marija Santissima. Birka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Birek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.